Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri u l-Ministru għal-Fondi Ewropej u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi nidew it-tieni fażi tal-iskema għar-restawr ta' bini antik fiż-żoni ta' konservazzjoni urbana jew UCA għal proprjetajiet kollha li jinsabu fil-qalba ta' lokalitajiet kollha Għawċin. Camilleri fakkar kif meta bdiet l-iskema r-Rabat Għawdex biss f'April li għadda, il-Gvern kien wieħed li din se tinfetaħ għall-bqija tar-residenzi fil-qalba ta' lokalitajiet fil-Gżira. Faċċati, proprjetajiet li qegħdin fil-UCA ser ikunu jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema sa massimu ta' 15,000 euro għar-restawr tal-istess faċċat aktar minn hekk ukoll dak li huma Grade 1 jew Grade 2 buildings hemmhekk jistgħu jibbenefikaw sa 25,000 euro. Il-Gvern iddedika 58 miljun euro għal priorità l-iżvilupp sostenibbli urbana Għawdex li diġà bdew jintużaw f'numru ta' proġetti fil-Gżira. Minn dawn il-fondi Ewropej, il-Ministeru għal Għawdex assigura 5 miljun euro biex jiġu restawrati proprjetajiet f'żoni ta' konservazzjoni urbana. Ma dan, l-Awtorità tal-Ippjanar assenjat 9 miljun euro oħra biex ikkumplament Għawdex jibbenifika mill-iskema ta' restawr. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal li din l-iskema hija eżempju ċarta kif il-fondi Ewropej u dawk nazzjonali qed jintużaw b'mod strutturat biex joħolqu riżultati tanġibbli għal komunitajiet lokali. Żied jgħid li din l-inizjattiva tagħmel parti mill-istrateġija li qed tinvesti direttament f'Għawdex mhux biss fil-qasam tal-wirt mibni iżda wkoll fuq oħrajn bħal inklużjoni soċjali, il-mobilità u proġetti ekoloġiċi. Bħala parti mill-proċess ta' Sustainable Urban Development li għal dan il-programm se jkun qed isir hawnhekk fil-Gżira ta' Għawdex, qegħdin ninvestu madwar 5 miljun euro sabiex isir restawr ta' faċċati fil-UCA madwar Għawdex kollu. U tembi li ħeġġeġ il-kull min għandu proprjetà fil-UCA Sawċin u jixtieq jirrestawra l-faċċata tagħha biex japplika l-iskema. Applikazzjonijiet għandhom jiġu sottomessi permezz ta' perit lill-Awtorità tal-Ippjanar u wara li jiġu approvati jkun jista' jibda x-xogħol ta' restawr approvat.